Il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi dieħel għal proġett maħsub li jnaqqas l-effett tal-mewġ li bħalissa jaffettwa żoni kritiċi fil-port il-kbir bħal xatt il-barriera u punti ewlenin marittimi li jagħtu aċċess għal Birgu l-Kalkara u r-Rinella. Il-proġett qed jieħu ħsiebu Infrastructure Malta li qed tippjana strutturi fil-port il-kbir li jilqgħu kontra l-elementi bil-bini ta' breakwater ġdid flimkien ma' strutturi oħra taħt l-ilma. Il-perit Janice Borch minn Infrastructure Malta qalet li l-pjanti bħalissa jinsabu quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità għall-Ambjent. Qalet li hemm propost breakwater ta' 600 metru taħt l-ilma biex jikkalma l-intensità tal-mewġ mill-Grigal u mill-Vant. Iżda mhux biss. Hemm propost breakwater ta' madwar 100 metru il-barra mill-breakwater eżistenti ta' Sant'Irmu dan biex jilqa' mal-tempu mewġ li jkun ġej min-naħa tal-Majjistral. Kif ukoll imbagħad għandna berm u rivetment fl-erja magħrufa taħt iż-żiemel li tibqa' nieżla għalfejn hemm anke il-qampina u dawn ovvjament biex inaqsu il-riflessjoni tal-mewġ ġewwa l-port meta jkun ġej mewġ min-naħa tal-Grigal. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steven Lul, ikkwantifika l-investiment u qal li l-proġett huwa konformi mal-Pjan Nazzjonali tat-Trasport ta' Malta 2025. Infrastructure Malta se tkun qed tinvesti mal-55 miljun euro fi proġett sabiex innaqsu l-impatt tal-mewġ li jiġi mill-Majjistral, mill-Grigal u anke mill-Vant. Il-ħsieb huwa li nkomplu ninvestu f'dan il-pajjiż partikolarment fil-qasam marittimu wkoll sabiex ikollna infrastruttura ta' kwalità li tipproteġi fost l-isbaħ postijiet f'dan il-pajjiż. Fuq dan il-punt kompla l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet li enfasizza li l-Gvern ser ikompli jinvesti fis-settur marittimu. Nagħmlu l-daħla tal-port il-kbir tagħna iktar sigur se nkunu qegħdin nagħmluhom biex naraw li d-daħla tal-port tiġi jekk jista' jkun aħjar milli għall-bastimenti kollha u anke dajjes iż-żgħar u jottijiet li jkollhom bżonn jitlu fil-port tagħna. Il-Ministru Bonnet irrimarka li apparti l-aspett ekonomiku u l-protezzjoni li dan il-port joffri għall-attività marittima u għadmir tal-Gvern li jipproteġi l-wirt kulturali u naturali li l-port il-kbir huwa magħruf għalih internazzjonalment.